Il-liġi li qed tkun diskussa fil-Parlament hija pass importanti lejn l-ugwaljanza u għalhekk kull membru parlamentari għandu jivvota favurija. Għalhekk dan l-organizzazzjoni Aditus li taħdem favur id-drittijiet tal-bniedem. Aditus hija organizzazzjoni indipendenti li qalet li tinsab ferħana u sodisfatta ħafna li sa fl-aħħar pajjiżna se jkun qed jadotta leġiżlazzjoni ta' żwieġ ugwali. Dan għaliex kull persuna għandha tingħata id-dritt li tiżżewweġ u tibni familja li lin mill-orjentazzjoni sesswali ta' dak li jkun. L-introduzzjoni tal-Unjoni Ċivili skont Aditus kienet diġà pass storiku għal progress ta' pajjiżna, iżda kienet qed tistenna din il-liġi. Intant LGBTI+ Gozo qalet li tinsab sodisfatta li Malta sejra fit triq progressiva u li dan għandu jibqa' jsir fid-dawl tal-edukazzjoni u l-bżonn tal-għarfien biex tinħoloq komunità miftuħa li taċċetta u li hija tolleranti. LGBTI+ Gozo qalet li l-iktar ħaġa importanti hija l-eżempju lil uliedna li nistgħu ngħixu f'soċjetà fejn nifhmu lil xulxin fid-dialogu sabiex nipproteġu d-drittijiet ta' kulħadd u b'rispett lejn xulxin. Kien hemm stqarrija wkoll minn nisa laburisti li appellat lil membri parlamentari biex ma jkunx hemm iktar diskors dwar terminoloġija legali li qegħdem biex tipproteġi l-ugwaljanza ta' kulħadd. Dan għaliex qed tara li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista dawret id-dibattitu dwar l-ugwaljanza fi żwieġ f'battalja għal suppost protezzjoni ta' kliem bħal omm u missier. Nisa laburisti qalet li m'għandix dubju li l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Elena Dalli se jkollha ċertifikati ikbar milli qatt kellha dwar kemm hija kommessa favur id-drittijiet tal-bniedem, l-ugwaljanza bejn l-irġiel u n-nisa u d-drittijiet ta' persuni LGBTIQ. Bil-liġi għal żwieġ indaqs il-Ministru Dalli se tissiġilla pakkett ta' liġijiet li jagħmlu ġieħ lill-ugwaljanza f'pajjiżna qalet nisa laburisti.